Fl-aħħar siegħa ġew irreġistrati 6 każijiet ġodda ta' COVID-19 biex fid-dawl ta' din iċ-ċifra il-każi attivi issa telgħu għal 34 bejn il-ħadd u tnejn ma fiq ħadd minn dan il-virus. Il-każijiet totali mill-bidu tal-pandemija issa jlaħqu 30,612 persuna fil-waqt li dawk li fihom il-virus huma 30,158. L-ammont ta' mwiet baqa' dak ta' 420. Skont l-aħħar aġġornament mill-awtoritajiet tas-saħħa sal-ħadd kienu kważi 311,000 il-persuna li ġew imlaqma b'mod sħiħ. Matul il-jum din il-Kamra tal-Aħbarijiet irċeviet ukoll numru ta' messaġġi li kienu bosta dawk li marru biex jirċievu din doża tal-vaċċin tal-AstraZeneca iżda huma ma setgħux jieħdu tilqima minħabba li ma kinux għaddew 8 ġimgħat minn mindu ħadu l-ewwel doża. Sorsi għalunna li din il-problema nħolqot kif kienu intbatu messaġġi bid-dati żbaljati. Intant mit-tnejn ristoranti, il-każini, il-ħwienet tax-xorb u l-istabilimenti tad-divertiment se jkunu jistgħu jibqgħu miftuħa sa satejn ta' filgħodu. Minkejja dan l-awtoritajiet tas-saħħa qed jibqgħu jisħu fuq l-importanza li tinżamm id-distanza soċjali fil-waqt li tintlibes il-maskra fil-pubbliku anke jekk wieħed ikun imlaqqa b'mod sħiħ għal kontra dan il-virus. Il-maskra mbagħad tista' tibda titneħħa mill-ħamis f'każ ta' żewġ persuni imlaqma li jkunu fuq barra flimkien.